Grazzi tax-xogħol tagħkom. Il-Prim Ministru Robert Abela kellu messaġġ ta' ringrazzjament lill-Pulizija u membri ta' entitajiet oħra li qed jagħtu s-servizz tagħhom fl-isfida tal-imxija tal-coronavirus. Il-Prim Ministru flimkien mal-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri ta' tislima xierqa lill-membri tal-Forzi tal-Ordni waqt żjara spontanja li jagħmel fil-kumpless tal-Arajjuf ta' Kandja. Hemmhekk kien hemm preżenti l-Pulizija u membri ta' entitajiet oħra li kienu qegħdin jingħataw aġġornament mit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija dwar ix-xogħol involut fl-infurzar tal-avviżi legali ġodda biex tkun is-salvagwardja tas-saħħa pubblika. Bħalissa Pulizija tad-Distrett, membri tal-RIU, Pulizija mis-sezzjoni ta' traffiku, membri mill-ELI, it-tim tal-Community Policing, il-Kavallerija u s-sezzjoni tal-Klib, membri tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa qed iwettqu l-ispezzjonijiet tal-kwarantin obbligatorja u jaraw li l-pubbliku qed isegwu l-miżuri mħabbra. Waqt iż-żjara tal-Prim Ministru, l-Aġent Kummissarju Carmelo Magri spjega kif bl-imxija tal-COVID-19 il-Korp tal-Pulizija qed jaffaċċja waħda mill-akbar sfidi f'diċenji. Filwaqt li l-kap eżekuttiv tal-Korp Angelo Gaffa spjega l-pjan ta' kontinġenza li għandha l-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.